Għarind vera propju ommok ta' għara kem tuħod li rasi teqra tutparla fuqa, eżat bħala, fuqa maqsuma. Ommi, l-ommi kont il-ħobba. Ommok. Ommi mxie bħal ommi, forsi bħal missiriva. Ma bħal ommi qatt. Jienet li repeti klimek. Dejjem teqret fuqa. Min jien? Le, jien. Xettejt. Xetnajt? Xetnajt? Bħal ommi. Eħzat, int bħal ommi. Bħal ommi. Speċjalment bħal ommi. Jien minix bħal ommi. Bħal ommok, bħal missieri u bħal ommi. Imma speċjalment bħal ommok aqbad it-tlet affarijiet ħażina li għandhom huma u tfaħħom ġafik u jagħmlu lilek. Ġieli ta' ġieli konna nkunu fis-soddejna u inti. Sewa? Inħares lik. U x'in niftakar fiha? Id-dardir li jaqbadni nibda niddisgusta. Jien nitqażżet! Meta kont misti! Inti raġel imdennes! Jien imdennes. Inti imdennes! Jien imdennes. Taf kemm il-darba nagħmel soda warajk? X'għamilt? Taf kemm il-darba nilgħak bord warajk? X'għamilt warajja? Taf kemm il-darba ħajti! Miskien u lek ħajtek. Assess qed tinkwieta, Assess! Meta mmiss miegħek, fis-sodda miegħek, irid tiqaxxar il-ġilda. Tiqaxxarha minn fuq ġismi. Taf x'naf, li int qatt ma ħsib il-kuntentizza. Qatt ma tkun kuntent inti taf għalfejn! X'int kuntent? Taf għalfejn? Int kuntent? Għax xiġri meta titlaq lili, xiġri meta titlaq lili, sibi xi ħadd perfett, xi ħadd differenti aħjar minni, mbagħad xiex. Jaddu sentejn imbagħad. Jaddu sentejn bislek miegħu. Għax inti hekk inti tit il-vuċi u x'vera. Il-vuċi, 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 x'vuċi. Ħlifteret fuq il-qaħbet vuċi ma tagħmilx. L-unika vuċi li għandi ġo moħħi huwa l-ħsieb. Illi kont niżżewweġ miegħek. Laqas biss naf min jien! Laqas taf min jien! Ħabba fik! Taf x'naf, li inti mort 700 pass lura flok mort il-qoddim. Spiċċajt qar minn meta ntqajt miegħi. Patetika l-ħaġa! Patetika! Għalhekk mort ħadd ieħor. Qed tinkett il-ħadd ieħor, Missek tinket, illa li xilma minn mort, ġejt sibt il-ħajja, qed nitħaq bil-gost! Qed narak titħaj. Tħobbu? Ma nħobbux imma laqas ma jobodnix. Jintobot lili! Konti l-ek sena ma tmisli, ma libtilekx. Ma libtilekx. U minn tant nies. Ma xħad jaħdem maħna. Naraħ kull-jum, niftaħ il-bib tax-xogħol. U nsibbu kien hemm! Tlieta u 20 sena kelli. Taf kemm sajt għamilt iktar jiena? 23 sena. Bdejt mix-xejn u spiċċajt l-aħjar diretturi jiena. Ħares lejja meta nkellmek! Kulħadd ifaħħalni, kulħadd jgħidli kemm jien tajjeb. Sajt immur ma' dakum għal ieħor imma ma rridx nitilfek lilek għax kont inħobbok. Imma jien kelli 23 sena. U dik ma rridx nitlifha. Imma tlifta u xek. Tlifta. Għax inti trid kollox mill-lum għal-għada. Mill-lum għal-għada rrid tgħix ħajja tal-illużjoni. Jiena qas biss rrid niżżewġek lilek. Ta' xejn. Il-ħsieb bista. Irrid inkun nafek għal dejjem. Joqtolni! Joqtolni! Id-biex għed-terba inti! Għed-terba inti! Għed-terbaħ! Grazzi. Biex